Sinjur, nsemmilkom nilqakom għal din l-intervista esklusiva ma' l-eċellenza tiegħu il-President Dr. George Vella fellow l-ewwel sena tiegħu mindu laħaq President ta' Malta. President, l-ewwel nett insellimlek. Sellimlek ukoll u semmija kollha. Kif edna tajjeb, President, tala llum ħadd l-ewwel sena anniversarju mindu ġejt l-10 President fir-Repubblika ta' Malta. Ħafna nies qed jgħidu l-Prim Ministru kellu baptism by fire, pero ċertament din tapplika għalik ukoll. Kienet sena fejn kellna ħafna avvenimenti biex ngħidu hekk ta' sfida. Ma' avvenimenti li fost oħrajn ġabu magħhom Prim Ministru ġdid f'Malta. Forsi r-reazzjoni tiegħek dwar da? Meta ħadd il-ħatra ovvjament bħalma jaf kulħadd kien diġà bdew jimmuntaw ċertu żminijiet pjuttost imwera politiċi. Kellna ħafna protesti mill-soċjetà ċivili, kien hemm issues li kienu diġi dibattuti b'mod sħun ħafna. U ovvjament ma kien żmien sabiħ. Però ovvjament dan kien żmien li rrid ċertu kawtela, rrid żmien li jkun hemm ċertu riflessjoni u anki deċiżjonijiet li rridu jittieħdu. U jiena kont deċiż li d-deċiżjonijiet jittieħdu b'rispett sħiħ għas-salda ta' dritt u anki fil-limiti li tipprovdi l-Kostituzzjoni. Kien żmien diffiċli, jiena ngħid li l-iktar ġurnata ħanajtek diffiċli kienet 13 ta' Deċembru, meta ridna niċċelebraw Jum Nazzjonali, però ovvjament kien hemm il-protesti ġewwa l-Belt, ġurnata li għaddiet, però mbagħad ovvjament segwa proċess demokratiku ħafna fejn rajna li Prim Ministru reżenja u sar proċess ta' għażla ta' kap ġdid tal-partit u gvern ġdid. Min hemm wieħed kien jittagħmel affarijiet ħanibdew ġirħan normal. Però kif għattajjeb inti mbagħad ovvjament faqqa din il-teddida tal-coronavirus illi tafat mhux biss lill-Presidenza jew il-Prim Ministru, tafat il-pajjiż kollu fi stat ta' alert illi wieħed sfortunatament għadna għaddej minnu bħalissa. Kif qed tajjeb inti semmi il-coronavirus, ilna din hija sfida li inna ma naraw sew bħala di ħafna qed jgħidu li toħodna lura għal żmien il-gwerra bħala tabib u mhux biss President. X'għadd minn moħħok x'inhu appell tiegħek għall-poplu Malti wawċi bħalissa? L-ewwel id-dieqa meta niftakar f'kemm nies qegħdin ibatu. Kemm nies qegħdin imutu, kemm qed iħallu pwini warahom, kemm familji qegħdin jitħarbtu ulied, missirijiet, nisa li tilfu l-żwieġhom. Jiġifieri meta taħseb dak l-aspett hija ħafna ta' tnekkit. Mill-istess ħin imbagħad hemm ħsibijiet sbieħ fuq l-eroiżmu li qegħdin naraw madwar id-dinja ta' nies li qegħdin joffru s-servizzi tagħhom biex jamministraw għal dal-pazjenti li għandhom bżonn l-attenzjoni kollha. Ġed tkellmu fuq eluf kbar. Ġifieri dik hija xi ħaġa li kitni ħafna. Min-naħa l-oħra, ovvjament irid ikun hemm raġġ ta' tama, nafu li fl-aħħar mill-aħħar kollox jgħaddi, ovvjament qed kost, għassa jħalli ħsara kbira, speċjalment fuq l-aspett ekonomiku, u t-tama tiegħi hija li kull meta jkun hemm speċjalment nitkellem issa l-poplu Malti, kull meta kien hemm sfida dejjem b'xi mod għaqad u għam b'saħħa wara dik l-sfida biex jarġa' jirripari, jarġa' jsewwi dik li ħsara jkun ħalla dak li jkun għadda minnu. Ġibu qudiem għajnejna l-aħħar tieni gwerra dinjija. Wieħed ħafna hemm min għadu jiftakara, però din mhix xejn inqas. Din hija xi ħaġa li wara li ħajgħaddu l-pwieni tal-ħsara fis-saħħa tan-nies u kif qed ngħid it-telf ta' persuni sfortunatament ħajkun hemm mbagħad l-isfida kbira ekonomika biex il-soċjetà tarġa' tiġi ftaħħa u tarġa' tieħu r-roħ kif kien qabel. Ovvjament ma nifukawx fuq l-affarijiet negattivi biss. Esperjenzajt ukoll l-ewwel istrina tiegħek matul din l-ewwel sena tiegħek. Kif kien dak il-mument għalik? Dak kien mument sabiħ ħafna, mument li qawwilek qalbek immens għax kif għadna tibda f'ċertu ambjent li jkun pjuttost negattiv u mbagħad il-fatt li tara okkażjoni bħal dik fejn tas-solidarità tal-poplu Malti kollu fejn taħt iċ-ċirkostanzi ħanajt tallajna somma rekord, mhux daqskemm kienet ir-rekord assolut għax kien fuq 7 miljuni drabi oħra, imma taħt ċirkostanzi għalija ma kontx qed nippretendi assolutament dik is-somma. U mhux il-flus bħala flus, imma is-sens ta' solidarjetà u l-għaqda fin-nazzjon li ġib okkażjoni bħal dik. Ovvjament imbagħad kien hemm momenti oħra tajbin, pereżempju ma nistax ma nsemmix il-fis tant il-Papa, ma nsemmix il-fis tant ir-Reġina, pjuttost riċenti. L-okkażjoni li kelli biex niltaqa' ma' kapijiet ta' stati u anki biex nagħmel lectures Londra, Ruma, il-Polonja, Tokyo, dak kienu affarijiet sbieħ li kienet qed tirranka l-presidenza bihom u kollet nittaqgħu laħan nkomplu sejrim dal-pass, però sfortunatament imbagħad inqala dak li inqala. Imma
Fuq kollox imbagħad l-aspetti sbieħ huma wkoll il-fatt li inti ta' kuljum għall-inqas sakemm tħarbatna bil-coronavirus kien ikollok appuntamenti wieħed wara l-ieħor, tintaqa' man-nies il-ħin kollu dik għalija hija injection li għexthom rikollu biha, tippromovi suġġetti li jogħġbuk bħalmu il-Malti tajjeb, bħalma hija s-saħħa mentali, bħalma hija letteratura, l-arti, qed tifhem. U fuq kollox imbagħad il-pjaċir ħan nitkellem ċar li taħdem ma' tim żgħar li għandi kuljum li nintaqgħu ista familja u naħdmu kuljum biex nippruvaw immexxu mill-ħjal li nistgħu. Semmejna l-Istrina u l-Malta Community Chest Fund, fost għandna pazjenti wkoll sfortunatament minħabba s-sitwazzjoni, pazjenti tal-Malta Community Chest Fund qed jistennew sabiex imorru lura l-Ingilterra sabiex jkomplu jirċievu it-trattament tal-kura. Forsi għandek xi kelma għal dawn il-pazjenti wkoll naf li huma qalbek ħafna. Meta saqsejtni l-affarijiet sbieħ, nsejt insemmi l-fatt wieħed mill-affarijiet esperjenzi sbieħ huwa d-darbtejn li mornina u Mirjam naraw il-pazjenti Londra. Tajli x'inhu sabiħ fihom. Sabiħ li tara nies li jittamaw illi jfiqu, tajjeb li għandhom iċ-ċans kbir li jfiqu u nies li qegħdin mejjuna mwiżna blajnuna bis-solidarità tal-Malti minn hawn Malta. Nies li hemm ġod-djar ta' Puttinu li qegħdin hemmhekk veru jistennew il-ħiniena, imma fl-istess ħin għandhom tama enormi. Dawk li nqabdu hawnhekk issa ħabba ċirkostanzi li għaddejjem bħalissa minnhom, jiena kelma waħda misnajdilhom ħudu paċenzja. M'hemmx kelma oħra x'tgħidilhom għaliex labba tistax inti tmur f'pajjiżi oħra ġol Ingilterra f'dal-każ jew postijiet oħra fejn imorru l-Maltin, wieħed inutli jibda jittama. Li hemm tajjeb żgur huwa li biċċa kbira minn dik il-kura li kienu suppost se jagħmlu barra tista' tibda ssirlhom hawn Malta. Ovvjament dawk li tistennew affarijiet iktar komplikati kollhom jistennew li jgħaddi dal-perjodu ikraħ u mbagħad wieħed jagħmel l-arranġamenti ġodda li jkun hemm bżonn. Dina wieħed jikkonsla fil-fatt li dan mhux biss hawn Malta, dan mhux qed jinżammu mħabba li hawn xi ħaġa hawn Malta, imma mħabba li anke l-Ingilterra mhux qed taċċetta li jmorru pazjenti fl-isptarijiet tagħha f'da żminijiet. Il-bona qatti hemm issa il-ħajja presidenzjali nassumi jiena f'din l-aħħar sena jista' jkun bidletlek ukoll il-ħajja tiegħek ta' taħt fuq. Kif inbidlet din għalik għall-familja tiegħek? Forsi tispjegalna rutina tiegħek ta' kuljum issa. Il-kelma użrat tiegħek tajba ta' taħt fuq assolutament ma fadal xejn mill-privatezza u mill-mod kif kont ngħaddi il-ġurnata għad-dar. Hawnhekk ovvjament kont naf għal xi ġdieħel il-timetable fl-ewwel xhur sakemm wasalna f'dan li wasalna llum kienet bla nifs minn appuntament tal-ieħor. U ovvjament il-ħin liberu tiegħek ikun spiċċa kompletament. Jien meta tkun ħsibt li ħanirtira ħanoqgħod kwiet. Wara sera u 9 xhur aċċettajt dan l-inkarigu li ma jdispjaċinix ngħid, però il-ħajja titbiddel. Ħajja privata tiegħek tispiċċa, il-ħajja fil-familja titqalleb, u iktar issa meta għandna dan il-clamp down fuq il-kwistjoni tal-coronavirus. Il-fatt li inti qiegħed magħluq intu l-mara, ma tistax tara tfal, ma tistax tkellimhom ħlif fuq it-telefon jew inkella bl-Skype, qed tifhem u assolutament ir-rutin ma tistax tiċċelebra birthday, ma tistax tiċċelebra assolutament xejn. Inti qiegħed bħal ħadd ieħor għax jiena l-ordnijiet irrid nagħti eżempju bihom, jiena laqas id-dar li ma mmur ix-xhur issa, qed tifhem u minn mindu ġifieri tħabbret iktar u iktar aqas jgħadilli minn rasi illi immur nikser il-liġijiet. Ġifieri jiena nuża l-okkażjoni li qed tittini inti li anke nappella il-kulħadd biex jobdi l-ordnijiet, għal dawn x'qed nagħmluh għalina, qed nagħmlu sagrifiċċju li hu sagrifiċċju ma nafx li mhuwiex, għall-ġid tagħna stess, għall-ġid tal-familji tagħna u għall-ġid tal-popolazzjoni kollha. Din hija s-sistema kif taħdem is-saħħa pubblika. Inti ma sax tgħid jiena nagħmel irrid ma jimpurtanix għax inti qed parti minn soċjetà u dak li tagħmel int jista' jkollu effett negattiv jew pożittiv fuq il-pjeta tas-saħħa tal-poplu. U allura nuża dan l-okkażjoni biex nappella lin-nies li minkejja d-dwejja li jista' jkollhom u hawnhekk anke nirrikonoxxi kemm in-nies jista' jkollhom anki problemi b'saħħa mentali. Il-fatt li inti magħluq ġewwa, il-fatt li inti maqtuħ mill-qraba tiegħek, hemm min sfortunatament qiegħed anke f'sitwazzjonijiet ma tantx huma feliċi ġewwa daru, mħabba ċirkostanzi familjari, però fl-istess ħin ukoll mbagħad narġa' dak li għad fil-bidu. Ittina ċans biex anke nirriflettu fuq l-solidarjetà tal-Maltin li nafla ħafna. Qegħdin jgħidu l-min qiegħed waħdu, qegħdin jgħidu l-min iċemplu l-min jafu li huwa qiegħed m'għandux qaraba miegħu, isir il-qadi, wasulhom ix-xiri, wasulhom l-ikel, dan ma affarijiet sbieħ li fil-kruma tas-sitwazzjoni li għandna wieħed jikkonsla ftit qed isma' l-inqasem dal-aspett li huwa pożittiv.
Eċċellenza, f'din is-sitwazzjoni ħarġet ukoll l-awtoritajiet tas-saħħa l-ħidma tagħhom li qed jagħmlu, forsi anke l-messaġġ tiegħek lilhom. Dan m'hemmx kliem, ifhimni, m'hemmx kliem biex wieħed jiddiskrivihom. Mhux lilhom biss, għax l-awtorità tas-saħħa ovvjament qegħdin fuq qudiemnet. Però mbagħad hemm il-paramediċi, għandek inti anke n-nies li jgħinuhom, għandek il-korp dixxiplinat, għandek il-pulizija, għandek in-nies tal-CPD. Dan huma servizzi kollha li għandu pajjiżna li qegħdin fuq net f'dil gwerra, gwerra mhux kelma xtuda, kontra dal-imbierek virus. Li ġifieri jekk kieku ma kinux dawn, immaġinaw min se jieħu ħsieb il-pazjenti, min se jieħu ħsieb biex iġorr u biex iwaqqaf l-isptarijiet il-postijiet il-ġodda li għandna bżonn u biex iwaqqfu plus dawk li din jisperimentaw fuq affarijiet kif se nipproteġu rwieħna, ġifieri hemm armata sħiħa ħanuża l-kelma ta' gwerra, armata sħiħa ta' nies li qegħdin jaħdmu fuq quddiem u ħafna minnhom qegħdin jaħdmu b'ċertu selflessness, ġifieri meta inti tara nies li jiddeċidu li jidilqu familja tagħhom u joqogħdu bil-lejl u binar, pereżempju ma' anzjani fid-dar tax-xjuħ. M'hemmx kliem biex tiddiskrivihom, meta tara nies li qegħdin fuq il-front line bil-lat mediku u paramediku, illi qegħdin jiddeċidu ma jmorrux id-dar għand il-familji tagħhom imma jikru joqogħdu għal rashom sakemm jeda dal-perjodu, jien hekk dan mhux eroiżmu ma nafx naqbad ngħidlu. Eċċellenza, aħna nirringrazzjawk tal-li lqajt it-talba tagħna biex nagħmlulek din l-intervista. Ovvjament nawgurawlek din l-ewwel sena anniversarju għalik u ovvjament nawgurawlek għal aktar ħidma wkoll fl-uffiċċju tal-President. Nirringrazzjak. Sinjur, ħana wasalna fit-tmiem din l-intervista, nirringrazzjawkom tal-li segwejtuna u nsellmilkom.